Sera ta' tajba, minna uftituħar sewa s-silkom l-għol trasmissjoni ta' prime time għaldin il-ġimma. Ser niftaħ il-ġimma fil-imkien ma' The Greenfields, Joe u Carmen. Joe u Carmen, Deċembru li ġej sejrin jgħal u 48 sena miż-żewġin. Xinu s-sigret n-saqsi l-Carmen għalli tej li naqra, pero apparentament skont Joe u Carmen ma' jaqblu f'xej. Issa naraw naqra minn għandu raġun, ux vera. Zgur li sejrin qabdu għom ħafna nostalġija permezz tar-ritratti ta' Tixlandom kif ukoll tar-rakkonti li ser jirrakkontawlna dwar il-ġurnata ta' tiġ tagħhom, però fuq kollox nixtieq nisma' rakkont vera ħelu ta' esperjenza li kellhom l-ewwel darba li marru l-Awstralja fejn apparentement ġew għamel xi ħaġa u lil Carmen ħamrilha wiċċa. Prime time. Qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Crescina Hair Regrowth, effective in 100% of the subjects tested. Barocca. Oh, mattress collection. You got told. Sia Tarona. At Continental Cars. Earth Frost Air Conditions by OK Home. Bringing life to your home for over 40 years. Richpoint. Tonin Casa. Exclusively available at Dino Fino Home. Call your Greek yogurt. Alla Cucina at Ferrara Casa. Is-sera ta' tajba nilqakom għal prime time tal-lejla, ħanibda prime time differenza din il-ġimgħa fil-fatt flok għandi mistieda wieħed, għandi żewġ mistiedna. Għandi koppja li m'għandhom bżonn tal-ebda introduzzjoni u meta tħares lejhom u tismagħhom mill-ewwel tiftakar f'kanzunetti bħal huma Vapur tal-Art, Ċeklem Ċeklem, Żmien għaddej. Nilqa' miegħi lejla lil Joe u Carmen The Greenfields. Hello Carmen. Hi. Hello Joe, kif int? Kif int kollox sew? Issa kollox sew, law ġej wasalna sew. Bdejna l-ġimgħa flimkien, it-tnejn. Isma' Joe, issa li inti pensjonant, tagħmel differenza jekk hux it-tnejn, it-tlieta, l-ġimgħa s-sibt? Le xejn ma jagħmilli xejn. Inqom fil-għodu, kafija u tibda l-ġurnata tiegħi. Fuq il-Petruna, nara t-television. Iżgur. Imma l-partit tkun taf meta huma tal-futbol. Il-futbol dak inkun naf eżatt meta se jilagħbu l-United. U hemm l-ewwel li jmur f'tibżar fuq l-MUTV. Dik l-ewwel ħaġa. Ħalli isma l-aħbarijiet. Noqgħod nara l-MUTV, nara daqsxejn xi jkun għaddej, xi xtrajna, forsi nixtru xi ħaġa ġdida għax għandna bżonn insaħħu. Imma insomma. Il-manager. Imma insomma jien qabdu jagħmel ħafna xogħol ta' ġifieri mhux ma jagħmel ġifieri. Ma tħallex bidejh fuq żgħar. Never dal moment. Ma Carmen. Isma' Carmen, Deċembru li ġej tal-40 jew 48 miż-żewġ. 48. 48 miż-żewġ. A lifetime. Il-libsa tiftakar minn kien ħetilek. Oħt ġew. Oħti. Fidej oħt ġew kienet. U l-best man minn kien ġew. Il-best man kien it-tert member tal-Greenfield, zu, Charles. Charles, kien? Għalla jaffirlu. Kellu laqa problema bizzarbun, Charles, dak il-għattiċ. Għamil tiċ, sħiħ, ptaċ, ħarriġlu taċ, mizzarbun, misfer, iħin kollu ġow xuġani saqaj, xuġani saqaj, xuġani saqaj. Ħarriġlu xissu xumusmar, med qabel kienu moda bil-platforms dak il-għattiċ. Bil-platforms. U iħin kollu ma jistaxim xibiħu, biex nidru ftit. Konna nkantaw ħafna l-Ingliżi. U xtrajt u platform daqse, kattila daqti, ċu koll. Imma ħej, meta tibda timxi biħu mbagħad. Ajo, la naqra. Tirrealizza kemm mhux komdu. Carm, kontu diġà tkantaw qabel ma żewġtu? Eżgur eħe, għax aħna bdejna nkantaw fin 1970 u żewġna fi 73. Iġveri pratikament kontu diġà bdejtu l-karriera. Konna bdejna diġà bħala Greenfields. Min tant stili? Għaliex għażilt l-istil folk, għaliex għażiltu l-istil folk biex t-spaċjalizzaw? Sempliċi ħafna l-anser, għax Malta kien għadu ħadd mavvinta u jrid inkun oriġinali. Għad jiena kont mitħla tal-folk Ingliż u Irlandiż li għandu u Skoċċiż li għandhom xita ta' kanzunetti u l-pubs flaxijiet imorru jikantaw lilhom isob qed tisma' l-Beatles vordiri l-istess applosi għalaw l-istess kollox. Xogħol għandhom kemm iridu, għattaħna Malta m'għandniex di għana biss. L-għana biss, għattil aħna rridu namlu xi ħaġa. Illi mhijiex għana, imma fl-istess ħin hija ħoss Malti. U bdejt hekk. U ovvjament minn hemmhekk ma ħaristux lura xellum il-ġurnata. Mill-Vapur tal-Art beda pjuttost. Vapur tal-Art l-ewwel. Vapur tal-Art l-ewwel waħda fil-waħda tagħkom kienu. Kif semmejn iktar kmini, Carmen, intom oriġinarjament kontu tlieta u x'hekk. Mela.
kena mit-tillet membru, l-sfortunatament Charles fid-disajnijiet ġini estu. Eżatt, fil-9 February 1990, eżatt. Ġirat vera ta' malajr, lek? Eżatt, vera ta' malajr. Vera ta' malajr. In a week. Kien qiegħed l-isptar fil-fat. Kellu virus, ma sarx ikornerjaw il-mikrobu. Ma kornerjawx. Dak iż-żmien. Però sa ġimgħa qabel kontu għadkom qed kantaw fil-fat. Mela, konna. Iva, iva. U kien ta' kom telefonata għalikom isma' ma nistax niġellum le, u apparentament kien żmien. Imbagħad kellna u disa ta' tiġ, darba minn għax kien niċempilli fil-ħodu se nilbsu llum għax kon huma kien ilbsu bħal xulxin. U ċempel qalli ma nistax niġi t-tiġ xa lejla nkanta li għax fil-qudies konna nkantaw. Għalli għax ma niflaħx mejjet bid-deni. Għattu tinkwita xiet lu sa għaddu għall-ekwipment għax ħallejna ħandu u t-tiġ kien nmelliħa. U għaddejna għall-ekwipment kien hemm il-mara fetħet inna għal din nisimgħu xi sol. Għastajna naraw, għax kon għana dijem maġlin. Taħdu għan dijem taħ. Għandi minn jħu minn għandi, taħdu fil minn għanna. Dijem fil-ġirja biex naslu. U għonna kantaw dil-qoddisa u għadda ċempli t-il-maratja u t-lisma xalli għat l-isptar taħx. Bada ta' nifsu. Iġveri l-ittarra, l-men daqsek maġlin. Daqsek, l-umbu. Millu mal-ħada. Umbata t-lama l-għajd li fejqijat. Biex kif ma nnaħ għalinna għal flajtiju. U ma kellim neċiżi. La, għas kellimtu, għas rajtu. Għasek. L-isplar, kien tiġa, għal flajtiju. Għad, kon f'kuntat ma l-familja ġo. Ej, għadna kuntat. Xaġa sabiħ, għax ma kuntat. Eħ, u ġirri konna, per esempio, f'titilu tawna awards, t-dinna li maratija. Kienu maħna, maħna, t-tifla. Għal-meta kienem xali u koll, l-vordi rjali xli. Ġo, fl-opinjoni tijak, li mija l-ikbar diska taqom, l-iktar wahda popolari. L-iktar wahda popolari. Diffiċ li ju, isniet nejlek mitfall. Somma, nadri li l-iktar naħsebina. L-iktar popolari, nimmaġina li l-karozzini. Nimmaġina. Literalment, Karm, id-dinja kolla jafuwa, anke meta kontu r-Russja kan ta' għu. Dik ma xoħra. Dik ma temminix. Dik għadek konna kmona St. Petersburg, u kif nżinna mill-coach. Ġew erba mużiċisti. Mużiċisti. Li ma kienu xafu minn intom. Sinta russi, russi daw kienu. From where you are? From where you are, għalli. U jinkont l-ewel wieħed li nieżel, għatlu from Malta. Wait, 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 għalli. Ma ħalli nix ninżel. Fetaħ il-bagalja tal-violin, jox kellu, kitarra, għalaftit mużika, saf wahda, poġġija jem, u beda. Tatta, u beda jidoq li l-karozzin. U jibdejt il-rotti slali, bġor Russja. U għettulu li kienet taqkom id-diska. U batatlu, għu. Għara kif baqa. Ma tantx ftemna, ma tantx jaf bl-Inglis. Mux probabli ma bidix jifem xattajlu. Xej, ma fem xej. Kar, minti ma rridx tkanta għalbidu d-diska. Ele, għax dikka konna dak iż-żmien kien jagħmlu folk festival. U kienu għaddewna erba songs, il-da insomma, il-karozzin, il-lift tal-barakka, kienna song ma dek xtara, u kienna song jisima Right. U jiena ma xtax inkanta l-karozzin, xtajt inkanta song, fejn nista' nkanta jienu. Għax Karmen tajdel l-karozzin hija song taċċajt, tal-nies, tal-massa. U di t-preferit kanta xaħġa ktar serja. Jiena zilt il-song ma dek xtara, bit-tlet vuċi veru sabiħa. Fuq zabbarija tut, minnaw minn għazzabbarija jiftakara dis-song. U l-karozzin tajni għal Tony Camilleri, il-lift tajni għal ċertu waħda Klera Anastasi, san innu ma n-naħt minn dik n-għal ma n-iltaqaw, u l-kanzunetta Raj tajni għal Merrows Mallija. Ħareġ il-rizultat, Tony ġittini. Bil-karozzi. Bil-karozzi, Merrows Mallija marret bid-di best singer il-Kanada. Il-Kanada bid-diska tiegħi. Jaw pajt bċej. Noħra, noħra ġiet il-raba, noħra ma ħadna xej. Għattila għet xriċ ta' kawbo, jek. Daħħa taħs, dalli kita per songs. Le, xorta ħat, għordin il-prices, ħattob. Emma bħala Greenfield. Mol karozzin, għalli għafillu il-klim kien kidu għomna George Stephens, issa maġuġ maħna laqqas. Emma insomma, dik l-istoria kienek. Żmien l-allerġiji, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem. Magħmul minn ingredienti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjoni tul-foljet li sifri prodott qabel l-użu. Joe, inkun korrett jekk ngħid li inti u Carmen ma taqblu f'xejn. Ifhimni mhux ma naqblu f'xejn, imma Għaliex imma tajt? Juttost. Għaliex tajt? Mux ma naqblu fxiej, il-kel, ma naħseb. Il-kel.
Imma per eżempju, tajli għara xamrit li għek il-lu. Bati buqat li kien, per eżempju, najt, ma dina ma tanċoċ bitni, imma tajt najdela joli, għajan ma najdela xej. Imma għaw, taf xej dubl Ingliż, karma, opposite attract. Eżatt, eżatt. Għalek tal-ma naqblux da kollox blezzaħat, da kollox postu u jien gerfex. Dik gerfex u jien kollox il-rida sa. Għandi mazzkart il-ridom. Jek dik tressa illu naqra jridem, mux importani. Mentri di. Couldn't care less. Isma karma. Għajli. Min jaf kam il-darba tlajtu fuq il-palk u kontu għatkom kam tispiċċaw xie argument. U, l-ewwel darba, tiċċajta. U mbagħad kien jgħaddilkom allura? Le, mbagħad darba minnhom. Niftakara di konna qegħdin u disa tatiċu kien hemm għal jaħfillu ċali magħna. U bdejna ngħidx fuq x'jienet, fuq xi song li rid inkanta jien u Mariċ, whatever. Għatlu ma jina ninżel, u tlaqt nżilt minn fuq l-artar. Għatlaq tinżel, tinżel. Għazelu. Għaddej għal-qudies għafur diru, dal waqt imisna biex inkanta għu. Għalej naċali wahdu miskin. Għaraċali kif. U din nżlet. U għatlek nżlet, għatjina għatjina. Jew minnem ma mlimna. Unżilt, u ċali wahdu miskin. Ma ħarist għalej xulxin u bħajna nitqu għadġajna tlaq. Il-mużika għadditkom f'ħafna pajjiż, jirna xilek ġew tot kemm il-pajjiż mortu. M'għandix idea, ma nimmaġinax. 45 45 pajjiż differenti. 25 safra, imma xi 28 pajjiż differenti żgur. Interessanti, u ovvjament min jaf kemm esperjenzi. Ninsa ngħidlek li huma. Għax kien hawn dawk li huma komuni l-Ingilterra, Franza, l-Italja, l-Ġermanja, pereżempju l-Awstrija, Kanada, l-Amerika, l-Awstralja. Il-pajjiżi il-pajjiżi għara kważi kollha il-Libja, il-Jugoslavja, Czech Republic, Slovakkja. Però oh, interessanti kull fejn marru nkantaw song mill-pajjiż. Nintal ġifieri qed niblaħħa jien, ġoħat ma kunni nirdukarik li minn. Ma nafx xina ngħid alla ħares nitfixkel għax inkella minn jafnajt. Żgarra bil-klim. Konna nkantaw u kienet tiġi apprezzata ħafna. Konna nkantaw bil-Malti. Imma minn daw il-pajjiżi kollha li mortu karma, daqskemm ġalek tisħel Awstralja. Ma x'għamilek. Però naħseb li kien naqra torti għaj minnaħ. Għalmenu, ġew, għalmenu. Għalmenu. Bil-ewwel darba li smajta. Ejja, it's never too late. Konna qegħdin nkantaw qudiesa. U jien naqra żgħira ħafna, anzi fissata. Bdejt ngħidlu għandek it-ter string. Mish intonata, ta' l-arbaċa, et t-dejani, u s-saxalli għaxet, l-għan dak l-org nehdej, mis naqra l-ġi. Issa da' konna, edin fuq palk, aħna vordir, l-assiz l-artal. Palk, inġbar, fuq korner. Fuq palk, ek, fuq korner. Bin nistaħtna, bil-edak, u ħat jisma l-qudisa, u kien għaw da' synthesizer. Biex iddoq fil-qudisa. Għatlu mis naqra nota, għatlu intuna. Untuna. Jor rajt għalli u mara melek. Mis sejt il-nota. U kif mis sejt il-nota. Tam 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 ġenni u strom. Ħariti għaffi. U iktar ma nafax u iktar. U bħadġi wara ma nafax 5 minuti ta' minu. U għafu. U għafu. U kullħat jitħa. L-istlarti blani. Dil-kuxin sirtaħmar iktar minna. Insomma, u għahel daċu missu kuxin. Zguru, jibu għahel, tibba torti għagu intatli. Kar, minn tam kom għandkom tfal, nejo tlita? Nejn, nejn. Nejn, minn għandu l-karattru tijak u minn għandu l-karattru ta' ġow? Jow mix ta' kollu. Naħseb, ma jir iktar diġbaħ it-tifla l-ġow. Bħala, mux bħala karattru ta' bħala li li ma taqta qalba minn xejn biex tagħmel kollox ħalla. Tħobb l-entertainment, tħobb it-televiżjoni, tħobb il-kant u hekk. L-oħor piuttost naqra l-oħor. L-oħor piuttost iktar reservat. Ma tantx ma jħobbx jidher anzi. Ġew Karmel laqdina hawnhekk ma nistax ma ngħidulkom x'tkantaw li naqra kanzunett issa għandna l-kitarra. Ħanħalli f'idejkom mhux se ngħidulkom jiena li tkantaw. Le mhux se nażilkom jiena. Il-karozzin għadna l-iktar li jħobbu n-nies. Ħankantaw dik. Qampina se nagħmilha tlin-tlin. Sa kif se tagħmel għall-qampina, għidlu jġib lek kuċċarina u ħabba. Tin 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 tin. Issa jagħmilha qowil. It-turisti għaddejjin f'karozzin kollha biżmin, mitri qapjezz Maltin jitpaxxew deri żbejjin. Il-kuċċir fejn sejti bit-tabija barranin waqt li l-qampina jdoq. No, erba. Ek. Repeat, erba.
two, three, four. Naughty Halloween. Ċeklem, ċeklem, karozzi, min ġottoro imserbi, ure ħajja tagħna il-Maltin. Ċeklem, ċeklem, karozzi, min ġottoro imserbi, ure ħajja tagħna il-Maltin. U għaddaq tal-karozzi, u s-sinjali tal-kuċċir, u sa' jagħmlu n-nies fit-triq. Ċoffer jilma biddil dan ul-wirtan għal-Maltin u beħahna imkabrin waqt li l-qampin għajdu Naughty Halloween. Alright, ċeklem, ċeklem, karozzin min ġottoro imserbin u l-ħajja tagħna il-Maltin. Ċeklem, ċeklem, karozzin min ġottoro imserbi u l-ħajja tagħna il-Maltin. Ċeklem, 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 ċeklem. Ġew u Carmen, grazzi tal-li ġejtu miegħi. Żgur li ħadd gost ħafna telespettaturi jarawna li għandek ix-xorti li daqqejt mal-Greenfield. Għandi x-xorti li ħarbat il-Greenfield, naħseb nistanejt. Dal-ħara nalli melek naqra ħjar. Jew jien l-eċċezzjoni li ħarbat ċeklem ċeklem. Impromptu, impromptu. Grazzi tal-li salvajtni. Thank you, grazzi. Grazzi napprezza ħafna tal-li sibtu l-ħin biex tiltaqgħu miegħi il-lejla. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi il-lejla. Fil-fatt grazzi għall-Berrokka li komanna numru ta' vitamini biex intom tkun tistgħu taffrontaw il-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku issa li bdiet isħadha. Kif ukoll grazzi għal Valda Pastels għalikom tużaw ħafna l-vuċi żgur ser isibuhom utli u faċli ħafna biex iġġorhom. Kif ukoll grazzi għal Fjord di Vita għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' ġobon Grik u Ċipriot, manuri, kif ukoll ħalumi u feta żgur li jekk tikkombinawhom mal-ingredjenti favoriti tagħkom tikkrew dik it-tomma perfetta. U għal Carmen għandna ftit trattamenti biex tmur tirrilassa benesser spa. Meta tixtieq inti tista' tmur issa tgħid lil ġew waslek waxin kellha tkun naqta' t-tiferja u joqgħod jistennik barra. Tajjeb fil-kasejdinna u narganizzaw lek it-transport ukoll tajjeb. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-salata tajba. Grazzi lilkom. Lilkom it-telespettaturi ħeġġeġkom biex tiqgħu hemmhekk ħamorru għall-waqfa żgħira ta' riklami, prime time ħajkompli dal-waqt. Hi, my name is John from Dr. Juice, and it's time to power up. Today I'm going to make a carrot cake overnight oats. Perfect breakfast. You've got your slow releasing energy from the carb source, the oats. You've got the extra fibers and micronutrients from the carrots. Good fibers from the chia seeds, almond milk, which is going to absorb them overnight and give it the extra cake-like flavor with the cinnamon, maple, vanilla, and some fresh coconut and walnuts. You put everything together and mix it all together, put it in the fridge overnight, and tomorrow morning, it's going to be absorbed into a thicker consistency. Delicious for breakfast, the most important meal of the day. After 24 hours, your oats are going to soak up some of the almond milk and the chia seeds are going to expand, and it's going to become a really nice, thick, nutritious breakfast. Going to finish off with a little bit of extra grated carrots, some coconut, so add some extra flavor, and every good carrot cake is topped off with a few walnuts. Really perfect, not too sweet, and you can control that how you want to. Really nutritious, fun breakfast, and really you can come up with any idea you want.
Nilqakom lura l-prime time ftit ta' ġranet ilu nidejna kompetizzjoni ġdida fl-imkien ma' kun, biċċans ta'kom li terpu regali grazzi għal-kun, ġveri pratikament tistgħu terpu salad dressings, ħxejjeġ differenti kif ukoll mustardi, ovvjament prodotti kun jekk intom tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni. Aħna ukoll nemnu lill-mustaċċiexer u lill-kulħadd, u allura rridu narawkom bil-mustaċċi. Ovvjament mustaċċi magħmulin mill-ħxejjeġ, jiġifieri tridu tużaw il-kamera ta'kom, tużaw il-kreattività. Tipprovaw tibbilanċjaw jew inkella żommu bidejkom xi tip ta' ħxejjeġ partikolari jew xi tip ta' ingredjent li ssibu fil-kċina b'mod partikolari u tibatulna dak ir-ritratt permezz ta' messaġġ privat. Dak ir-ritratt ifisser rebħ. Ovvjament jekk intom tkunu fortunati biżejjed li ovvjament jitla' r-ritratt tagħkom bix-xorti fil-ġranet li ġejjin. Qed nistenna r-ritratt tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi hawn bonici.tv jew inkella fuq Instagram tiegħi hawn bonici.tv. Is-sera ta' tal-lejla m'għandniex ċans nilagħbu kontra 30 sekonda, però għada fl-erba' kwart ta' wara nofsinhar sejrin nilagħbu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda u nhar l-erba li ġej prime time kompletament ser ikun iddedikata għall-logħba tagħna kontra 30 sekonda. Iġifieri raġuni doppja għalfej għandek tibgħat messaġġ issa fuq in-numru 5061210 bismek kun jomok u l-età. Sa dan it-tant nixtielkom il-lejl tajjeb u niltaqgħu għadha tlieta. Ciao. Prime time. Qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Crescina Hair Regrowth, effective in 100% of the subjects tested. Barocca. Oh, mattress collection. You got told. Sia Tarona. At Continental Cars. Earth Frost Air Conditions by OK Home. Bringing life to your home for over 40 years. Ridgepoint. Tonin Casa. Exclusively available at Dino Fino Homes. Call your Greek yogurt. Alla Cucina at Ferrara Casa. Primetime. Io ringrazio Lil. Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Matt Photography. Eva Gardner. Privé Hairdressing. Team Meechan. Nutrition and personal training.